L-Assoċjazzjoni Pensjonanti u Anzjani Nazzjonalisti l-APAN komplit bis-sensiela tal-laqat fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fuq temi differenti u ta' interess. Il-ġimgħa ġie mistieden l-awtur u illustratur Trevor Zara li qasam l-esperjenzi tiegħu u tkellem dwar x'ispiraħ li jibqa' jikteb ġeneri diversi ta' kotba, artikli u anke poeżiji. Fid-diskussjoni mmexxija mis-segretarju tal-Fera APAN Nazzju Abela, l-awtur Trevor Zara rrakkonta wħud mill-esperjenzi u personaġġi li ħallew impatt fuq ħajtu minn tfulitu fiż-żejtun sal-ġrajiet kurrenti li għex tul is-snin u kif dawn issarfu trasformaw ruhom f'karattri u stejjer b'messaġġi differenti. Esperjenza partikolari li tkellem dwarha Trevor Zara kienet dwar kitba ta' analiżi politika diretta lejn l-amministrazzjoni tal-gvern fit-tmeninijiet u s-sitwazzjoni kurrenti f'Malta. Stqar li qabel ma pubblika dan il-ktieb kien marant il-politiku laburista Lino Spiteri fejn dan tal-aħħar kien preparaħu għallu biex iħejji ruħu għal kritika qawwija. Trevor Zara qal li hu kien l-ewwel awtur li pubblika ktieb ta' din il-ġenere f'Malta u kien saħansitra rċieva teddid dwar l-opinjoni politika tiegħu. Minħa l-oħra spjega wkoll li matul il-karriera tiegħu kiteb ħafna kotba tfal u anke għal kbar fejn b'kollox ippubblika aktar minn 130 ktieb. Għal din is-sessjoni informattiva attenda l-President tal-Fera APAN, it-tabib Mario Rizzonaudi, u anke l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Mark Anthony Sammut.